Ħabib tiegħek kif inti l-ewwel netta? Taf int, għajjien stress. Għandi nuqqas ta' rqat, nuqqas ta' holidays, nuqqas ta' kollox, imma le għal raġun. Dik hija l-ħajja ta' editur. Il-ħajja ta' naħseb ġurnalist, u mbagħad meta tispiċċa editur tispiċċa dak kollu li l-ħassis kollha timmultiplikhom b'100. Għadek tħossa, għadek emozjonalment għada, xorta, peace fuqek. Bil-fors, John, jekk ma tibqax peace fuqek bħala editur, Sewa. then you should look for another job. Sewa. Ġifieri part and parcel. Bil-fors, għax inti għandek fl-aħħar mill-aħħar, nis jgħidulek imminti taqra kollox, impossibbli li taqra teditja kollox. Ġifieri din tim, imma dejjem ħajkun hemm affarijiet li spiċċaw jiġu kultanti pubblikati u hekk tajt, hemmhekk forsi misna ħadna angolu partikolari. Hemmhekk immisna kontatjena tal-persuna, u mbagħad ovvjament tiddiskutija mal-edituri l-oħrajn. Imma fl-aħħar mill-aħħar l-editur, speċjalment fil-pożizzjoni li għatjena, responsabbli ta' kollox legalment, etikament. Where the buck stops. Fl-aħħar mill-aħħar. Ġifieri jekk inti tieħu azzjoni kontra organizzazzjoni tal-aħbarijiet, ħafna drabi l-editur in chief ħajalaħħa. X'inhuma l-skill set li jagħmlu editur tajjeb allura? Dak li hu li għamel ġurnalist tajjeb, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar editur irid ikun ġurnalist seasoned, xi ħadd lilu għalija numru ta' snin u snin twal idealment. Irid ikollok kemm paċenzja u kemm nuqqas ta' paċenzja kważi. Tkun multitasker, tkun qed taf torganizza għax ħafna affarijiet jiġru fl-istess ħin, ġifieri jiena llum f'temp ta' sija kelli kwistjoni legali, kwistjoni ta' politika, kwistjoni ta' qed neditja editorial, kwistjoni ta' qed nirranġa żball fuq il-website tagħna. Qed niddiskuti mal-managing director tagħna fuq il-kwistjoni tal-staffing, problema oħra. Ġifieri, u dak kollu f'temp ta' sija, ġifieri taqbis minn ħaġa għall-oħra, imma li għandu sabiħ ukoll li il-ġurnata ttir, John. Ġifieri, tidħol fil-għodu, kultant ngħid saru l-4, 5, 6. Allura, imma li ħaġa importanti huwa li tkun responsabbli, tisma' n-nies, tkun empatiku man-nies, tkun you have to be forceful, imma dejjem respectful. Mela tlaqna.